Magna tal-BCRS fuq van bilan li l-persuni tal-fuq minn 60 sena u dawk li għandhom il-blue badge jinġabrulhom il-fliexken tal-plastik minn wara bibhom. Dawn il-vannijiet se jibdew iterqu fit-toroq ta' 20 lokalità fix-xhur li ġejjin fi proġett pilota bil-ħsieb li għal-bidu tas-sena d-dieħla il-proġett jiġi estis ma' Malta kollha. Għalissa, il-lokalitajiet intażlu għabbażi ta' numru ta' konsiderazzjonijiet fosthom id-demografija tal-lokalità u dawn ser ikunu il-Marsa, il-Kalkara, Ħalaxa, il-Gudja, l-Imqabba, il-Rendi, Birżebbuġa, l-Isla, il-Birgu, il-Belt Valletta, Bormla, Raħal Ġdid, il-Ħamrun, Ħallija, Ħalbalzan, Santa Luċija, Ħalluqa, il-Furjana, Tal-Pjetà u Gwarda Manġa. Is-Segretarju Parlamentari għall-Indafa Pubblika Glenn Badingfield għalli l-ġbir tal-fliexken jista' jsir permezz ta' booking. Se jkunu jistgħu iċemplu fuq 1718 fil-call center tagħna nagħtuhom appuntament ġurnata u ħin approssimattiv u nkunu nistgħu mmorru niġbru l-fliexken tal-plastik minn għandhom u ta' dan aħna nagħtuhom ukoll voucher. Ma din l-inizjattiva tħabbret oħra separata għal 13,000 familja vulnerabbli. Mill-ewwel ta' Lulju, dawn il-familji se jibdew jirċievu bil-posta voucher ta' €100 sabiex jixtru filter li tejjeb it-toma tal-ilma tal-vit, kif spjegat il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Miriam Dalli. Il-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma għamlet investiment b'saħħtu ħafna biex illum il-ġurnata f'pajjiżna għandna ilma tal-vit li huwa tajjeb biex jinxtorob għaliex huwa sigur u għandu toma l-istess kullimkien. Però nifhem li jkun hawn min irid forsi t-toma differenti u permezz ta' carbon filter it-toma tkun forsi iktar għal gost ta' dak li jkun. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon għalli l-familji li se jibbenefikaw minn din l-inizjattiva finanzjata mill-Awtorità tal-Azzjoni Klimatika diġà jirċievu l-benefiċċju tal-enerġija. Xi ħaġa li tirbaħ jew hija pożittiva minn kulħadd. Qed tnaqqas il-batija li wieħed joqgħod iġorr il-fliexken, qed tnaqqas l-aspett ovvjament ta' nfiq u fuq kollox qed nibżgħu għall-ambjent. Tim jgħid li din l-inizjattiva tingħaqad ma' katina ta' miżuri soċjali oħra li jkomplu jagħtu appoġġ, sostenn u serħan il-moħħ lil numru ta' familji.